Nhar il-ġimgħa 9 ta' Jannar il-qorti mistennija tagħti d-deċiżjoni tagħha dwar it-talba tal-koalizzjoni kontra l-kaċċa fir-rebbieħa biex isir referendum dwar dan is-suġġett. Il-koalizzjoni ġabret iktar minn 40,000 firma u dan huwa biżżejjed biex skont il-liġi jintalab li jsir referendum abrogattiv. Ir-riżultat ta' referendum abrogattiv jorbot lill-leġislaturi f'pajjiżna. Il-koalizzjoni qed titlob li fir-referendum il-Maltin jivvutaw biex tinqata' l-kaċċa fir-rebbieħa wara li kienu verifikati l-firem issa se tkun il-qorti li tiddikjara jekk din mhijiex talba valida skont il-liġi. Il-Federazzjoni Kaċċaturi Nassaba u Konservazzjonisti sostni li dan ir-referendum m'għandux isir għaliex imur kontra t-trattat li Malta għamlet mal-Unjoni Ewropea u l-liġi tar-referenda tgħid li r-referendum m'għandux isir dwar trattati internazzjonali jew liġi finanzjarja. Il-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil li kemm il-darba kien kontradittorju fil-pożizzjoni tiegħu dwar jekk għandux ikun hemm kaċċa fir-rebbieħa prova jargumenta fil-qorti għaliex ir-referendum mhux kontra trattat. Iżda l-qorti mhix se tkun qiegħda tieħu kont tal-pożizzjoni mresqa mill-Partit Nazzjonalista. Dan għax Simon Busuttil u l-Partit Nazzjonalista daħlu l-argumenti tagħhom tard. Fil-fatt kienu l-uffiċjali tal-FKNK li jagħmlu petizzjoni f'dan is-sens fil-qorti. Bl-ogħla qorti tal-pajjiż konferma kif il-pożizzjoni mdaħla minn Simon Busuttil fil-11 ta' Novembru kienet tard. L-applikazzjoni tard kienet iffirmata mid-deputat nazzjonalista Jason Azzopardi. Intant l-FKNK mhux biss issostni li r-referendum immur kontra trattat mal-Unjoni Ewropea iżda jattakka wkoll id-drittijiet tal-minoritajiet. Fil-fatt, il-Federazzjoni kienet ġabret mal-100,000 firma li ppreżentathom lil membri parlamentari. Permezz tagħhom talbu bidla fil-liġi dwar ir-referenda biex din ma tippermettix referenda abrogattivi dwar drittijiet tal-minoranzi.